Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Santa Marija ta' Magdala Maddalena, dik li kienet tfittex lil Ġesu biex tidilku wara l-mewt. U tant fettixu li jumbat Ġesu stess selmila bisima. U hemmhekk Kristu xoġt u rija l-qawwa tiegħu. U bata għand l-Apostlu Ħutu biex ixxandrilhom din l-aħbar it-tajba. Anke lilna fl-Ewkaristija għandna din l-aħbar għax niċċelebraw il-qawmien ta' Kristu bit-tama fil-qawmien tagħna wkoll. Celebriamo oggi la festa di Santa Maria di Magdala, colei che ha cercato Cristo, lo trovò e Gesù si rivelò a lei con la sua resurrezione e la mandò a annunciare ai fratelli in Galilea. Biex niċċelebraw kif ixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Mulej, inti l-qawmien u l-ħajja tagħna, mulej ħnina. Kristu, inti d-daw u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti l-mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Carmen Azzopardi. Nitolbu. U Alla, Iben il-Waħdini għażel il-Santa Marija da Magdala qabel kulħadd biex ixxandar il-ferħ tal-għid. Għamel li bħala inħabbru l-Kristu li hu ħaj u bit-talb tagħha għatina li narawh fil-glorja tas-saltna tiegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Kari mill-ktieb tal-għanja tal-għanijiet. Matul il-lejl fuq sotti jinfittix til dak li qalbi tħobb. Fittixtu, ma sibtux. Ħankum għalek u mmur indur mal-belt u fit-trikat u l-pjazzezz noqgħod infittex il-maħbub ta' qalbi. Fittixtu, ma sibtux. Iltaqgħu miegħi imbagħad in-nies tal-Assa, dawk li mal-belt iduru. Rajtu xejn il-maħbub ta' qalbi. Bilkemm il-ħakt għaddejthom li ma sibx lill-maħbub ta' qalbi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien għalik ċana ruħi mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int lilek ħerkan infittex, ruħi bilaċ għalik imxennak jiena bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għalek ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxak bis-seta u l-glorja tiegħek għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għalek imbirkek tul ħajti kollha nolli jdejja u nsejjaħ ismek bħal bikel mill-aħjar li semmen nintela u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija għaddel ta' ġben ħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi int beżinni bil-lemenija tiegħek flimkien. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejdinna Marija ħabbrinna fit-trek il-mirrajt
jirrajt qabar Kristu l-irxoxta fis-seb tal-qawmien. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni kif kien għadu dlam, u Marija ta' Magdala ġieħ dejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmum Pitru u għand id-dixxiplu l-ieħor li kien iħobb Ġesu u għaltilhom: qalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Iżda Marija baqgħet il-barra mill-qabar tikbi u kif kienet qiegħda tikbi baxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula: Marja, Mara, għalfejn qiegħda tikbi? Hi wieġbet: għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qeduh. Kif qalet hekk, daret lura u rat lil Ġesu wieqef, iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. U Ġesu qalilha: Mara, għalfejn qed tikbi? Lil min qed tfittex? Hi ħasbitu li kien il-ġardinar u qaltlu: Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, ejdi fejn qedtu u jien inġibu lura. U Ġesu sejħilha: Marjam, li deret u qalet bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mallem. Ġesu qalilha: la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għejdilhom li ser nitla' għand il-missier, missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar: rajt lill-mulej u għaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. L-iktar aħbar tajba li l-bniedem qatt seta' jisma' li l-mewt ġiet mirbuħa. U din l-aħbar hija li Kristu l-ewwel jum tal-ġimgħa qam mill-imwiet. Stramba daqsxejn li din l-aħbar hekk kbira ġiet imxandra lid-dinja kollha minn mara, u din il-mara midimba illi fis-soċjetà ta' dak iż-żmien il-mara ma kienx toċċejn fis-soċjetà. Imma Ġesu ried propju juri lilu nnifsu l-xost lil din il-mara u mara midimba. Jiġifieri mhix stramba, imma hija ħaġa partikolari li Alla għażel din il-persuna midimba biex iħabbar li hu rebaħ il-mewt u d-dnub. U l-istess ġara meta Ġesu twilet, it-tħabbira ta' twilid saret lil-rajja li r-rajja dak iż-żmien kienu meqisin l-ar nies tas-soċjetà. Pure Alla ried juri lilu nnifsu u l-imħabba tiegħu lil dawn il-blednin. X'talima nistgħu nieħdu minn din l-episodju li Ġesu wera lilu nnifsu lil Marija ta' Magdala, din il-mara midimba. Li l-ewwel nett il-pjanijiet t'Alla huma meraviljusi. Mhumiex soġġettati, mhumiex ikkondizzjonati mill-programmi tagħna, imma Alla gratwitament jagħżel l-aħjar għalina u għażel lil Marija biex iħabbar il-qawmien tiegħu. U dan ifisser li anke lilna il-mulej
iħabba lilu nnifsu li għamil l-wiet permezz tal-Knisja, permezz tagħna stess, illi kull darba li niltaqgħu għall-Ewkaristija għall-Quddisa aħna nkunu din inħabbru il-mewt u l-qawmien ta' Kristu. U għalhekk għandna ħossuna x-xortjati li jalli jinqeda bil-Knisja anke bil-debellezzi tagħha biex tħabbrilna l-akbar aħbar li Kristu u r-rebbieħ fuq il-mewt. U t-talima l-oħra hija din. Marija minn filgħodu kmieni marret tfittex lil mulej. U kif tlabna ma' xulxin fis-salm responsorjali fejn għedna li għalik ċana ruħi mulej Alla tiegħi, din għandha tkun il-feelings tagħna li nfittxu l-mulej u jekk infittxuh insibuh. Għax Alla tgħidilna l-Iskrittura ikun preżenti quddiem dawk li jfittxuh. Marija ta' Magda tallimna li kienet qalb mħeġġa tfittex lil mulej. U għaliex kienet tfittxu? Għaliex kien il-maħbub tagħha, għaliex kien ħafrilha ħafna d-dubiet. Jgħidilna fl-Evanġelu illi dan Ġesu keċċa minn Marija 7 ix-xater, jiġifieri kienet midinba kbira. Pure Alla inqeda bija biex ixandar din. Allura anki aħna fid-djufijiet tagħna, fid-dubet tagħna, jekk qalbna hija ċana għalija, jekk aħna nfittix il-mulej żgur li nsibuh. Għax Alla ifittex il-midibin biex jaħfrilhom. Għax Alla ma jridx il-mewt tal-midneb imma irrid il-konversjoni tiegħu. Allura ejjew din il-festa nippruvaw nfittxu biex naraw lil mulej f'ħajjitna. Jekk infittxuh narġa' nirrepeti insibuh. Umu bil-wifqa u rresqu it-talb tagħna lil-mulej. Għax f'għajnejn Alla kull ħajja hija għażiża għalih. Ġiet mifdija bid-dam ta' ibnu u bil-qawmien tiegħu tagħti xhieda tar-rebħa tiegħu. Għalhekk nitolbu ngħidu birek il-poplu tiegħek mulej, birek il-poplu tiegħek. Intbat lil Marija Maddalena tħabbar lill-apostli il-qawmien ta' ibnek mill-imwiet. Tħalli qatt li l-Knisja tiġi nieqsa mis-sensibilità u l-fidi ta' nisa ġenerużi u għaddisa nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Int qed fil-qalb ta' kull bniedem nostalġija lik. Qawwi dak kollha li jfittxuk qalb sinċera bħal Marija ta' Magdala nitolbu. Bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet int biddilt in-niket tad-dixxipli f'ferħ. Kull ma' min fostna jinsab imdejjaq jew qiegħed ibati minħabba xi mart, minħabba problemi u minħabba konfużjoni f'moħħu u f'qalbu nitolbu. Ma' sbieħ il-jum int iġġeddet id-dinja. Għatilina li naraw fix-xemx tila sinjal ta' Kristu li jdawwa l-ġdus nitolbu. Preghiamo perché noi cristiani siamo delle persone che cercano il Signore e il Signore come il risorto per trovare il coraggio di credere che Cristo è il vincitore su ogni male. Preghiamo, nitolbu. Birek il-poplu tiegħek fiskiet ir-resqu it-talb tagħna. U Alla, int oġbok tferraħ lid-dinja bil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet. Għatilina li bħal Marija ta' Magdala nagħtu xhieda tiegħu quddiem kulħadd. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal-imbit li għedin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Santa Marija ta' Maddana. Bħalma ibnek il-waħdini fit-tieba tiegħu oġbu jilqa' x-xhieda tal-imħabba kbira tagħha u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna l fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Tassew xieraq mulej kbir u lajn ta' salvezza li nxandru dejjem is-seb tiegħek, missier tal-aġeb fil-ħnina xejn inqas milli f'qawwitek bi Kristu Sidna. Imqajjem mill-wiet huwa wera ruħu fil-ġnien lil Marija ta' Magdala. Lila li mxiet waraj ml-imħabba tul ħajjita fid-dinja li ratu jmut fuq is-salib u wara li marret tfittxu fil-qabar kienet l-ewwel waħda li tagħtu qima imqajjem mill-wiet. Lila talu nur li tkun l-ewwel apostlu mibgħuta għand l-apostli bl-aħbar tal-qawmien sabiex hekk il-bxara tajba tal-ħajja ġdida tixxandar satru fl-art kollha. U aħna flimkien mal-anġli mal-qaddisin nannu blaħen wieħed l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok tilgħana hawn quddiemek biex ngħaduk. Miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu Qaddis kollu tiegħek. Ftakar f'oħtna Carmen Azzopardi
li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna wkoll dawk li raqdu bit-tama tal-awmien. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqadsa u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, Marija ta' Magdala u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja nitolbu l-Alla kif qalilna Ġesu lil Marija Magdala, missieri u missierkom. U jekk narfu li Alla huwa l-missier tagħna, narfu wkoll ħutna il-maħbubin tagħna. Nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti f'ismawet, tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-ġrib iżdaħ iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba l-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Njaħelna lina. Ħaruf talla li tnaħħi. Ħaruf talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisna l-ħajja ta' dejjem. If to
Grazzi, Signoralla, gloria al Missier li benu l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Atina mulej li jitqarbina li għamilna bis-sagramenti maqaddes tiegħek, tħeġġiġna sal-aħħar b'dik il-mħabba li bija Santa Marija ta' Magdala intrabħet sħiħ ma' Kristu li mallem tagħha li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel il-barka u noħorġu mill-Knisja ngħidu talba l-Madonna ta' Pino. U x'sa nitolbuha xi grazzja jien nagħmilkom siġġurament. Nitolbu l-Marija li għal minu llum inkunu bħal Marija ta' Magdala xandara tal-qawmen ta' Kristu. Nitolbu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkin di vosti nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba, Madonna ta' Pino, tlob għalina. Nitolbu. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna